Fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar saret l-elezzjoni każwali għat minn siġġijiet li tbattlu mill-kandidati li ġew eletti fuq żewġ distretti f'isem il-Partit Laburista wara li tellet il-polza tas-sekwenza tad-distretti kif sa jingħaddu l-att sar b'mod elettroniku u taħt is-sorveljanza tal-partit sabiex jitqies li single transferable vote jimxi skont il-liġi. Il-post li tbattal mill-Ministru Clyde Caruana fit minn distrett imtela minn Ramon Attart. Issa entużjasta ħafna biex nibda naħdem fit-tim parlamentari tal-Partit Laburista biex inwettqu il-manifest elettorali li għandu jagħmel ħafna ġid fil-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin kollha. Fis-seba' distrett il-post li tbattal mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg imtela minn Naomi Kakija. Kuntenta ħafna bir-riżultat, ħdimt ħafna għalih u sodisfattament din nista' nkompli nagħti l-kontribut tiegħi issa fil-leġislatura li jmiss. Fuq id-disa distrett ġew eletti żewġ kandidati. Rebecca Buttigieg ħadet is-siġġu tal-Ministru Clifton Grima. Kien l-ikbar privileġġ ta' ħajti li nkun fil-Parlament biex inservi lin-nies ta' 19 distrett fl-aħħar 4 snin li għaddew u issa għandi onur akbar li ser ikolli ċans ieħor biex inkun nista' nerġa' nkun il-vuċi tagħhom fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. U fil-post li tbattal mill-Ministru Michael Falzon telet Maraja Meli f'dik li kienet l-ewwel esperjenza tagħha bħala kandidata. Issa ħares il-qudiem biex flimkien mal-membri parlamentari wkoll tal-Partit Laburista inwettqu l-manifest int Malta flimkien. Fit-tieni distrett fil-post li tbattal mill-Prim Ministru Roberta Bela tela Clinta Zoppardi Flores. Min hawnhekk it-tieni distrett ovvjament hija xi ħaġa romantika tiegħi għax ġej minn hemm minn Bormla u kont qed nistenna wkoll anke d-disa distrett illi mort tajjeb fih ukoll. Fil-11 distrett fil-post imbattal mill-Ministru Mirjam Dalli ġie elett Alex Muscat. Kuntent li għattiret darba issa il-11 distrett Mostaw Ħattart reġgħu għażluni, ovvjament ħanerġa' nitla' biex inservi l-kostitwenti kollha tiegħi. Fit-tielet distrett fil-post li tbattal mill-Ministru Chris Fern tela Andy Ellul. Din se tkun it-tielet leġislatura li se jkun qed iservi fiha. Nixtieq ngħid grazzi lill-aktar mill-2300 votant illi fl-elezzjoni ġenerali tawni l-ewwel preferenza u votanti oħrajn. Grazzi mill-qalb lil dawk kollha li mxew il-mixja politika miegħi. U fit-12 distrett fil-post li tbattal mill-Ministru Jonathan Attart ġie elett Franco Merċieqa. L-aħbar waslitlu waqt li kien qed jopera. Grazzi, guys. Afsanejt. Thank you. Mativjam News, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis Gatt spjega li l-kandidati nisa bil-mekkaniżmu tal-ġeneru jiżdiedu wara l-elezzjoni każwali tad-deputati nazzjonalisti li sa ssir nhar it-tlieta li ġej. Irid ikun hemm sa 40% ta' deputati li huma femminili għal daqstant imbagħad tiskatta dak il-mekkaniżmu. Dak il-mekkaniżmu ħajkun qed jiżdiedu nisa wieħed l-oppożizzjoni u wieħed lill-gvern. Jibqa' sejjer sa massimu ta' 12, ġifieri jistgħu jiżdiedu jew 2, jew 4, jew 6, jew 8, jew 12. Ovvjament milli qegħdin naraw mir-riżultati qegħdin naraw il-probabilità li ħajkun qed jiskatta li jiżdiedu 12. Jista' jkun hemm istanza fejn flok 12 jiżdiedu 10. Intant fuq il-mezzi soċjali tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela feraħ lill-kandidati li ġew eletti. Id-Dr. Bela rat ħajr lill-kandidati kollha f'isem il-Partit Laburista li fl-elezzjoni ġenerali ikkampanjaw biex il-Partit Laburista kiseb mandat b'saħħtu u storiku u qal li bl-eżitu ta' dawn l-elezzjonijiet il-grupp parlamentari kompla jissaħħaħ favur ħidma importanti li trid titwettaq f'din il-leġislatura.